Il-Gvern ħabbar żewġ skemi oħra sabiex jgħin lis-settur tal-ospitalità bħala parti mill-pjan tal-kupru tal-Gvern fil-qasam tat-turiżmu. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo minn Dar il-Mediterran ħabbar kif l-ewwel skema hija mmirata lejn settur partikolari. Hawnhekk għal darb'oħra qegħdin naraw kif dan is-settur fih dan is-settur tat-turiżmu ser ikun qed jibbenefika minn €1.5 miljun illi ser imorru f'għajnuna lil guest houses u l-boutique hotels, lil lukandi ta' żewġ stilel, il-hostels u anke il-holiday furnished premises. Permezz ta' din l-iskema, il-guest houses ser jingħataw €1,000 kull wieħed, il-lukandi ta' żewġ stilel se jingħataw €500 u holiday furnished premises u hostels se jingħataw €250. Dan l-inċentiv se jkun immirat biex jirriklamaw il-kmamar tagħhom fuq pjattaforma internazzjonali. It-tieni skema mħabbra mill-Ministru Clayton Bartolo hija dik ta' €4 miljun li se jkun immirat għas-settur tal-konferenzi f'pajjiżna. Ottja minnhom hija ta' €75 għal kull persuna tiġi f'Malta l-konferenza u tonfoq bejn €600 u €800 f'pajjiżna u oħra inċentiv ta' €150 għal kull persuna li jiġi għall-konferenza u jonfoq iżjed minn €800. Din l-iskema se tkun miftuħa l-attivitajiet li se jsiru bejn din is-sena u s-sena d-dieħla. Din l-iskema mistennija tħalli €40 miljun fl-ekonomija Maltija. Intant, brabta mal-inċentivi li l-Gvern ħabbar il-ġimgħa l-oħra għall-lukandi ta' 3 stilel jew aktar, il-Ministru Bartolo qal kif kien hemm interess kbir. Illi xejn inqas minn 75% tal-lukandi illi huma eligibbli għall-iskema tal-Free Individual Traveller diġà għamlu kuntatt mal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu sabiex bekk ikunu jistgħu jiksbu iżjed informazzjoni f'dan ir-rigward. Żied jgħid li fil-ġimgħat li ġejjin se jkomplu jitħabbru iżjed inċentivi. Waqt din il-konferenza l-aħbarijiet kellem ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija li qal kif l-awtorità qed tgħin kif tista' lil dan is-settur. Palma kien diġà imħabbar qabel ġew allokati €20 miljun għal dawn l-iskemi, però nixtieq illi nippreċiża illi dawn huma over and above il-95 miljun allokazzjoni fil-budget fl-aħħar budget.